L-aġir tad-deputat nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici meta fixklet ix-xandira waqt id-diskors tal-Prim Ministru Roberta Bela nhar it-tlieta fil-Parlament ġie deskritt bħala deplorabbli ruling li ngħata mill-Speaker Angelo Farrugia waqt is-seduta ta' tnejn filgħodu. Ir-ruling kien intalab mill-Ministru Byron Camilleri il-ġimgħa l-oħra wara l-aġir mill-Oppożizzjoni li għamlet minn kollox biex twaqqaf lill-Prim Ministru fil-kontroll replika tiegħu dwar il-Baġit 2026. L-Speaker li bl-aġir tagħha Mifsud Bonnici ċaħdet lill-eluf ta' ċittadini milli jsegwu id-diskors tal-Prim Ministru. Ċertament dal-atteġġament mill-Onorevoli Paula Mifsud Bonnici huwa kompletament deplorabbli b'insult ċar lejn ir-regolament tal-Kamra u d-dinjità tal-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. ċaħdet eluf ta' nies milli jsegwu s-seduta u d-diskors aħħari tal-Onorevoli Prim Ministru u fl-opinjoni tas-sedja għar minn hekk ċaħdet is-servizz speċjali għal dawk il-persuni speċjali li qed isegwu d-diskors tal-Onorevoli Prim Ministru bil-lingwa tas-sinjali u dan minħabba l-fatt li l-viżijiet ta' dawk il-persuni li qed jagħtu da' servizz bil-lingwa tas-sinjali ġie kompletament blokkat bl-iskrin tat-televiżjoni. Fir-ruling l-Speaker qal li sederat il-filmati kollha tas-seduta meta il-Prim Ministru għamel id-diskors tiegħu fil-Parlament u nnota kif Mifsud Bonnici marret quddiem il-Kamra speċifika tal-PPS li bdiet tiġbed lill-Prim Ministru u ostokolata. Intqal li l-Oppożizzjoni approvat dan l-aġir waqt li n-naħa tal-Gvern bdiet tiġbed l-attenzjoni lilu dwar l-aġir ta' Mifsud Bonnici. Appella li min ma jaqbilx mal-proċeduri parlamentari għandu il-mezzi li wieħed jieħu u mhux isir aġir bħal dan. Il-wib tal-Gvern Naomi Kakija qalet li n-naħa tal-Gvern trid garanzija li dan l-aġir ma jerġax jiġri. Santant f'ruling separat l-Speaker ukoll waqqa allegazzjoni li saret mid-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami li qal li xi ħadd mill-Strangers Gallery tal-Parlament sar xi diskors fil-konfront ta' Mifsud Bonnici. L-Speaker tenna li tkellem mal-10 preżenti u dak li qal Fenekadami ma riżultax li hu minnu.